Kiċ Kembri kien żvela ma' Jurgen Fenek illi Vince Muscat il-koħħu kienet jikkopera mal-pulizija. Fil-fatt kien propju Fenek illi informa lil middleman Melvin Thoma li Vince Muscat kien beda jitkellem mal-investigaturi. Pulizija akkwistat din l-informazzjoni minħabba li Thoma kienet jirrekordja il-konverzazzjoni. Dan ħareġ meta l-ispettur Sean Friġġieri kienet jixed fil-qorti waqt proċeduri kriminali kontra l-ex Chief of Staff Kiċ Kembri li qed jiġi mixli il ħaġurament falsu li kiser lat dwar is-sigriet uffiċjali f'dawk li qed jissejħu leaks li ħarġu minn Xkembri. L-akkużi jsegwu investigazzjoni ta' 5 snin li nfetħet meta Jurgen Fenek akkużat b'kompliċità fil-qtil ta' Daphne Caruana Galizia lura fl-2017 sostna li Xkembri ta' informazzjoni interna dwar l-investigazzjoni. Dak iż-żmien Xkembri kien Chief of Staff tal-Prim Ministru Joseph Muscat. Ftit qabel il-laqgħa ma' Fenek u Thoma l-Pulizija sabet li Xkembri kien ċempel il-mobile ta' Jurgen Fenek minn fuq il-linja fissa tiegħu. Prosekuzzjoni sostniet li Xkembri kien l-unika persuna illi kienet taf dan l-inċident kif l-arranġament ta' laqa mal-uffiċċju tal-Prim Ministru biex tiġi diskussa l-maħfra preżidenzjali ta' Muscat kien jeħtieġ l-involviment tiegħu. Din il-laqa bejn Fenek u Thoma seħħet fil-25 ta' April tal-2018 meta Vince Muscat li ammetta li kien involut fil-qtil ta' Caruana Galizia kienet jgħin lill-pulizija fl-investigazzjonijiet filwaqt li kienet jitlob maħfra preżidenzjali. Muscat eventwalment ingħata sentenza ta' 15-il sena priġunerija għal qtil ta' Daphne Caruana Galizia.